Il-pressjoni fuq Roberta Bela hija kbira u dan ikkonfermawh diversi sorsi mill-qalba taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista wara li kien hemm lik ieħor mill-grupp parlamentari konferma li l-laqa skedata l-ħamis kellha tiġi posposta. Din il-pressjoni fuq il-mexxej Laburista komplit tiżdied partikolarment din il-ġimgħa meta komplit tinkixef l-attitudni ta' Bela li għalih l-ewwel il-partit u mhux l-interess nazzjonali dejjem skont dak li kiteb l-imħallef Wenzu Mintoff. Ittra ġuramentata li għall-gvern kienet bħal bomba. Qatt qabel ma rajna xi ħaġa bħala fix-xenarju politiku lokali, dikjarazzjoni li takkuża lil Prim Ministru li għalih jiġu l-ewwel il-flus flimkien ma' akkużi oħrajn ta' teddid fuq impjegata tal-qorti. Bis-segretarju parlamentari Glenn Bedingfield jgħid illi dawn skontu kienu affarijiet li jagħmlu l-avukati ta' kuljum. Fl-istess waqt membri oħra tal-Cabinet iddikjaraw ma' Net News illi kollox għandu l-ħin tiegħu fil-waqt li kien hemm anke wħud illi qalulna li mhux kompitu tagħhom jikkummentaw fuq dawn l-akkużi serjissimi li saru minn imħallef. Onorevoli, inti temnu lill-imħallef Wenzu Mintoff temnu lill-imħallef. Jien rajt id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru llum u nerġa' ngħidlek. Kieku l-Prim Ministru għandu xi jaħbi ma kienx. Jiġifieri m'intix qed temnu lill-imħallef. Jikdeb l-imħallef. Tant kemm għandu xejn xi jaħbi li infatti neħħal preskrizzjoni. Però għadu ma ċaħat xejn. Temnu lill-imħallef Wenzu Mintoff. Dikjarazzjoni ġuramentata għamel. Vera dil-bisa fuq id-dajħart. Aħna bħala mod ġenerali ħankellmek aħna bħala Partit Laburista kommessu li nkomplu naħdmu. Għandek id-dikjarazzjoni ġuramentata ta' mħallef. Inti temmina iva jew le? Jiena li nista' nikkummenta għandna ċans llum il-ġurnata li ninfatmu mill-politika partiġjana. 100%. U nażlu. Għattek qed jgħid li mħallef Wenzu Mintoff. Nażlu mħallef, prim mħallef li jkun maqbul beżewx naħar. L-allegazzjonijiet li qed jissemmew imorru lura meta kien kien Prim Ministru jew jekk mhux se żbar membru parlamentari ma nafx. Membru parlamentari u avukat fil-sess. Parlamentari u avukat sewa. Però jiġu fil-preskrizzjoni, jiġifieri ma jistgħux jiġu investigati. Il-Prim Ministru tant kemm m'għandux jaħbi għallu neħħi l-preskrizzjoni u investigahom kollha. Hekk jiġifieri jekk m'għandux xejn jaħbi jiġifieri qed jikdeb l-imħallef. Qedlek m'għandux xejn jaħbi. Kienu affarijiet li għamlu l-avukati fuq ħaġa ta' kuljum. Jiġifieri li teddida li telfela xogħla normali. Jiena tal-aqqas jiena ma jirriżulta l-imkien li kien hemm xi teddid. Jiġifieri qed jikdeb. Dak li għandu jgħidu fil-fora appropriata, grazzi. Però ma ħaqgħux il-pubbliku jkun jaf. La issa qiegħda fil-pubbliku. Mela, ħanajlek ara. Ir-realtà hija di. Kollox għandu l-ħin tiegħu u kollox għandu l-waqt tiegħu. Kien ikun ħafna ħjar għal kulħadd. Kieku da kollu sar fis-sedi opportuni. Pjuttost il-Prim Ministru għalli he's the bigger man fi għad il-biċċa xogħol kollha. Però dak li qal il-imħallef Wenzu Mintoff huma stemminhom jew le għax huwa dikjarazzjoni ġuramentata. Dak mhux kompetu tiegħi biex niddeċiedi. M'għandix kummenti x'ngħid, grazzi. M'għandekx kummenti ġifieri lejn din l-impjegata. Intant sorsi qrib deputat partikolari għallulna li minn ġewwa impressjoni kbira fuq Roberta Bela għaliex qed jibqa' idaħħal lil Labour f'kontroversi bla bżonn. Bl-aħħar każ ikun propju dan tal-imħallef Wenzu Mintoff u l-mod kif ġie trattat mill-lider Laburista. Deputati oħrajn huma urtati għal fatt li xtaqu li jintlaħaq qbil fuq il-Prim Imħallef biex jitwassal messaġġ ta' unità nazzjonali. Iżda fl-istess waqt innotaw kif Bela kien aktar interessat fl-istatura ta' Elix Borch milli fil-ġid nazzjonali.